Kif titħol fil-lobby ta' din il-lukanda, tħossok donnu tħad f'din oħra, fejn id-dettali jdaħluk f'atmosfera tal-miliet li qatt ma tkun ħsib li tista' ssib taħt saqaf wieħed. Kastell Majestuż tal-Ħelu kollu magħmul blidejn illi tal-ħajja lil ħolma tal-miliet b'sena u dedikazzjoni. Il-moħħ kreattiv wara dan il-proġett huwa Joseph Gallia, pastry chef li jaraf kif ibiddel il-maġija tal-miliet b'mod li tinħass reali. Madankollu ma ħadimx waħdu. James Mifsud, l-executive chef ta' din il-lukanda, kien parti integrali minn dan il-proġett. Ix-xogħol fuq dan it-torri ħa aktar minn 300 sija ta' dedikazzjoni fejn ġie ddiżinjat u ffurmat kull dettall minn sugar paste. Din is-sena t-tema hija waħda lokali bil-bibien ikkuluriti u ħabbata bis-salib ta' Malta, elementi li jaqblu perfettament mal-ispirtu tal-miliet. Dan ix-xogħol involva aktar minn 85 kilogramma ta' sugar paste u kull biċċa tirrifletti l-imħabba l-arti u l-kultura Maltija. Net News kellu l-opportunità li jitkellem ma' Joseph Gallia u James Mifsud li spjegaw l-ħsieb u d-dedikazzjoni f'dan il-proġett. Di mhix xi ħaġa li issir f'ġurnata f'jumej, trid il-ħin għala. Trid tibda l-sketch, tibda tibni l-istruttura, trid tibda tissettja l-ħaġina tinxef. Tagħmel il-forum qed tifhimni u l-proċess beda ħirir fit-tul imbagħad. Wara dal-ħsibijiet kollha kif ħajinħadem, fejn ħajinħadem, minħabba dimensions li jkollu biex joħroġ minn bibien, kemm ħajjiġi kbir. Imbagħad minn hemmhekk jiġu involuti iktar nies bħal tal-maintenance biex jaraw id-dawl minn fejn ħajgħaddi, minn ħajaqta' l-injam, għax ovvjament strutturi bħal daw huma tqal. U minn hemmhekk jibda l-proċess ta' ħafna xogħol bl-idej, ħafna sigħat twal fir-realtà biex ovvjament jiġi x-xogħol li qed taraw hawnhekk. Fost dawk li żaru l-kastell tal-miliet ta' Joseph u James kien hemm Mary Grek li ltaqat magħhom personalment. Dan ix-xogħol qed jiġbed attenzjoni mhux biss għall-kobor u żbuħija tiegħu, iżda wkoll għall-istorja li jirrakkonta. Kull dettalj jgħid ħafna mhux biss dwar il-miliet, iżda wkoll dwar il-passjoni, is-sena u l-kultura Maltija.